mingħajr ikel, xorb u fihmiċ li ma bħalu. Hekk kien deskritt l-istat li stabu fihom iż-żwiemel frazzett illegali fl-inħawen tal-Biżbiżija fil-limiti tal-Imġar. Dan f'operazzjoni li saret f'9 Diċembru li għadda u li fiha instabu 16 il-żiemel u 15 il-kelb fi stat tal-biki. Bil-ġimgħat ta' tbatija, abbandun u moħqrija ħallew riperkussjonijiet xejn sbieħ fuq dawn iż-żwiemel li għalkemm kienu qed jinżammu f'parti imdaqsa tħallew imgazzin flimkien f'parti żgħira. B'dawn iż-żwiemel illum qed jerġgħu jibdew il-ħajja tagħhom mill-ġdid fil-kavallerija tal-Pulizija. Il-Maġġur tal-Pulizija Francis Xavier Sejkel spjegalna x-xena li ebda persuna li tant ikollha l-qalba l-annimali ma tkun trid tara. Żwiemel abbandonati u maħqura. Żwiemel li flimkien magħhom kien hemm ukoll numru ta' klieb li nstabu fi stat tal-biki. Biġġieħ kbar daqs il-pont tal-Id li saħansitra kien qed jidrilhom l-għada. Il-Maġġur qal li l-klieb kienu qed jinżammu marbuta minn travi tas-saqaf u għalhekk setgħu jagħmlu biss moviment limitat. Huma instabu kienu ġoħanger veru kellhom betħa kbira, imma bħala sta ma kienx tajjeb. Kellhom ħafna ħmiex taħtom. Iżjed minn mola filata ħmiex taħtom kollhom kien demel taħtom, is-suf tagħhom kien kollu maqul b'ħmieġ u bħala stat tagħhom kienu naqra magħlubin ħafna. Il-Maġġur spjega kif iż-żwiemel lanqas setgħu jimxu u jiġru minħabba il-fatt li ż-żwiefer tagħhom tħallew twal ħafna. Ħafna minn mhux nar kemm ħafna aktar minn wieħed, difrojhom kienu twal iż-żejjed bdew jinbarmu l fuq, difrojhom ġifieri qas żwiefer ma kellhom sura ta' nies sewwa. Il-Maġġur spjegalna li iż-żwiemel tpoġġew f'sezzjoni differenti miż-żwiemel tal-Kavallerija tal-Pulizija. Dan minħabba ir-riskju li żwiemel li jkunu tħallew f'dan l-istat jista' jkollhom xi mart. L-ewwel għamilna ġibna t-tabib tal-biċċerija fuq il-post biex nagħmlu mhux morda jew le għax hekk kienu morda ma nabonx fil-karru tagħna nkella mordu żwiemel tagħna. Tfajnihom fis-section l-oħra ma tfajnux ma' żwiemel tagħna, tfajnhom ġo section oħra ħalli jekk hemm xi mart ma jitnadux iż-żwiemel tagħna. Sadattant fuq pariri tat-tobba tawna xridu jieklu u qed nintuhom li kelli jordnaw lat-tobba. Biż-żwiemel għall-ewwel darba qed jifhmu li l-bniedem jista' jħobbhom u jħossibhom. Realtà li sa issa qatt ma kienu jafu li teżisti hekk kif raw biss abbandun u moħqrija. Il-Maġġur qal li iż-żwiemel se jinżammu fil-kavallerija sakemm jinqata' il-każ fil-qorti biex imbagħad l-animal welfare tkun tista' tagħti direzzjoni jekk ikunux jistgħu jiġu adottati. Huma mbagħad iddeċiedu tal-animal welfare għax aħna qed inżommuhom aħna ħdimna ma' Talents u mal welfare fuq il-dili kellna ġibnihom hawnhekk issa mbagħad wara li jinqata' mill-qorti mbagħad jiddeċiedu tal-animal welfare xi jsir minnhom. Bil-ħidma ta' kuljum li qed jagħmlu ma' dawn iż-żwiemel l-uffiċjali li jagħtu s-servizz tagħhom fil-kavallerija mhux biss qed jieħdu lura saħħithom iżda qed jgħixu f'kundizzjonijiet xierqa. Le huma rew kambjament kbir, ġifieri sejja mill-istatura tagħhom u mill-pil, il-pil tnaddaf fejn li kien waqalhom il-pil żejjed li kellhom, rew kambjament kbir iż-żwiemel.